Wara 32 siegħa sieket, il-kuntrattur u sostenitur tal-Partit Nazzjonalista Nazzareno Vassallo reaġixxa għall-ewwel darba dwar dak li żvela l-Ministru Owen Bonnici is-Sibt filgħodu. F'konferenza tal-aħbarijiet Owen Bonnici qal li l-eks Ministru Jason Azzopardi kien wiegħed li seta' jinstab kompromess dwar l-art tal-Lavenbrau f'Ħal-Qormi. Vassallo ċaħad dak li żvela l-Ministru Bonnici li dlonk irreaġixxa u qal li wara li qara l-istqarrija ta' Jason Azzopardi iżomm 100% ma' dak li qal is-Sibt. Però wara li żarem Vassallo mar biex jieħu sodisfazzjon, intqal lilu mill-Ministru responsabbli ta' dak iż-żmien illi ħajsibu kompromess. Jina dak li qed is-Sibt. Narġa' ngħidu u narġa' insostni 100% kull ħaġa li ngħadet. Min dak li żvela l-Ministru Bonnici s-Sibt u mir-rapport tal-Awditur Ġenerali jirriżulta li d-deal fuq l-art ta' Ħal-Qormi kienet ħażina mill-ewwel ftehim fl-2009. Tant li l-Kummissarju tal-Artijiet bagħat ittra lill-kumpanija ta' Zaren Vassallo Cater Group Limited biex dak maqbul sentejn qabel jitħassar. Iżda, Vassallo kellem lil Jason Azzopardi li min-naħa tiegħu wedu kompromess, xi ħaġa li fi kliem Bonnici hija sostanzjata b'dokument ġuramentat. Fit-30 ta' Jannar tal-2012, sena biss qabel l-elezzjoni ġenerali, Jason Azzopardi ħatar kumitat maħtur minn 3 periti, wieħed minnhom magħżul minn Zaren Vassallo. Huma stmaw il-valur tal-art bil-prezz tas-sena tal-1990 propju ftit iktar minn 706,000 euro. Dan meta skont ir-rapport tal-Awditur Ġenerali l-art kienet tiswa 8 miljun euro. Bl-approvazzjoni ta' Jason Azzopardi fil-5 ta' Ġunju 2012, il-Gvern aċċetta l-istima medjokri biex Vassallo spiċċandu jieħu mingħand il-Gvern.